Inselmilkom u nistedinkom għal 113 il-riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Ma nafx għaxkelkom il-grazzja toħorġu timxu kmini fil-ħodu, jkun għadu dlam u ftit jibda jbexbex u d-dawl jibda jlewen kullimkien. Ek nistħajjel illi San Mattew immaġina il-bidu tal-Ministeru Pubbliku ta' Ġesu. Fil-fatt fil-Vanġelu ta' dan it-tielet ħadd matul is-sena, l-Evanġelista San Mattew jikkwota lill-profeta Iżajija u jiddeskrivi il-bidu tal-Ministeru Pubbliku ta' Ġesu bħala dawl li jdawwa lill-popli. Il-poplu li kien jinsab fid-dlamijiet ra dawl kbir, dawk li kienu fart u dell il-mewt idda dawl għalihom. Ja l-preżenza t'Alla fil-qawwa tremenda tal-kelma ta' Ġesu li ssir dawl għal daw kollha illi jisimgħuha. U fil-fatt San Mattew propju fil-bidu tal-Ministeru Pubbliku ta' Ġesu iġib l-ewwel sejħa tal-erba' apostli, Pietru, uħuh Indri, Ġagobu, uħuh Ġwanni. Min jaf. Probabilment kienu diġà issaħru wara l-qawwa tremenda tal-kelma ta' Ġesu. Tant li meta Ġesu jgħidilhom ejjew u imxu warajja, għal darba darbtej San Mattew jgħid minnu fih telqu kollox, telqu xbik u mxew warajh. Għamlu dak l-att ta' fiduċja fil-kelma ta' Ġesu li sejħitilhom għal warajh u ntefgħu fid-dawl tal-imgħallem. Intom tafu li l-Papa Franġisku rieti li dan it-tielet ħadd ta' matul is-sena ikun iddedikat kompletament lill-kelma t'Alla, tant li jissejjaħ ħadd il-kelma t'Alla. U propju f'dan il-Vanġelu għandna eżempju sabiħ kif il-kelma ta' Ġesu dan id-dawl qawwi illi idawwal id-dlamijiet tal-ħajja mess u dawwal il-moħħ u l-qalb tal-ewwel apostli ta' Ġesu. Ejjew nagħmlu bħalhom, ejjew inkomplu niftħu qalbna għad-dawl li kontinwament tagħtina il-kelma ta' Ġesu. Ejjew ma nħallux ġurnata tgħaddi mingħajr ma ninxteħtu fid-dawl tal-kelma ta' Ġesu li kapaċi mhux biss tmexxina, imma kapaċi tfejjaqna, teħlisna, isseddaqna u għaliex le, tqaddisna wkoll. Jalla dawl il-kelma t'Alla tkun verament dik li tmexxina fil-ħajja tagħna. Inselmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.